Kellu jmur ir-Rabat ftit bogħod minn fejn rid jibni Tony Bezzina, iżda minflok mexxa l-laqgħa għal Marsa. Hawn il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħareġ jattakka bl-aħrax il-proġett li se jsir fuq l-art tal-ITS f'San Ġiljan. Simon Busuttil attakka dan il-proġett fejn għan-naħa tal-privat kien parti minn negozjati tal-kuntratt il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco permezz tal-kumpanija legali tiegħu. Saħansitra f'dettalji ġodda li ppubblikat il-Malta Today il-ħadd filgħodu, De Marco konferma li huwa attenda n-numru tal-laqgħat brabta mal-konċessjoni tal-art fil-Bajja ta' San George. Il-Malta Today qalet li tinsab informata li huwa attenda minn tal-inqas 4 laqgħat matul is-sena li għaddiet li jmorru lura sa Marzu tas-sena l-oħra u minn tal-inqas waħda din is-sena. Però fid-dadija negattiva tiegħu, Simon Busuttil irid jattakka dan il-proġett ukoll. Busuttil qed jinsisti li hu mħasseb dan il-kuntratt u tenna li Mario De Marco se jirrinunzja x-xogħol tiegħu brabta ma' dan il-proġett. Fil-Marsa Busuttil uża l-istess kliem li uża Defni Caruana Galizja 24 siegħa qabel. U iva, aħna l-oppożizzjoni għadna illi il-proġett tal-ITS illi fih il-gvern qabad u ta' biċċa art prezzjuża f'San George li l-kumpanija bi prezz illi qal li hu ta' 60 miljun illi diġà IM question mark 60 miljun jekk hux biżżejjed. Fuq kollox Simon Busuttil ħabbar li l-Oppożizzjoni mhux se tieqaf hawn. Il-kuntratt li kien innegozjat mill-Viċi Kap tiegħu li issa jibda jipprova jfarfar minn fuq responsabilità se jmur għand l-Awditur Ġenerali. Irrid inħabbar illi l-Oppożizzjoni mhix ser tieqaf fuq din il-kwistjoni. Fil-jiem li ġejjin l-Oppożizzjoni ser tieħu din il-kwistjoni għand l-Awditur Ġenerali. Ironikament il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco ma kienx preżenti meta fil-Parlament kien diskuss dan il-proġett f'seduta fejn wara ftit l-Oppożizzjoni reġgħet telqet mill-Parlament kif kien se jagħmel stqarrija ministerjali il-Ministru Konrad Mizzi.